ħadd it-tajjeb. Illum 13 ta' Ġunju il-11 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' Santo Baldeska f'Raħal Ġdid. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Meta fis-27 ta' Mejju l-Kappellan tar-Raħal Ġdid stidinni biex inqaddes fil-bidu tal-festa ta' Santu Baldeska, rajt kemm sabiħa din il-Knisja, ix-xogħol ta' restawr li sar bl-għajnuna ta' ħafna benefatturi. Ma min kienet Santu Baldeska? Din il-Knisja li bdiet tinbena fl-1630 hija l-eqdem Knisja li hawn f'dawn l-inħawi. Il-Kavallieri ddedikaw għal waħda mill-qaddisin tal-Ordni ta' San Ġwan. Santu Baldeska li twildet fl-1136 qrib Pisa għamlet ħajjita ners. Il-figura tagħha ta' bniedma li tat ħajjita bdiet ta' 15-il sena meta saret soru fl-Ordni ta' San Ġwan, tal-Kavallieri ta' San Ġwan, u fil-karizma ta' dawk l-ordni ddedikat ħajjita 55 sena biex tgħin lill-morda u lill-foqra. Aħna nixtiequ li f'dan ix-xahar ta' Ġunju f'daw il-ħdud li se nqaddes minn hawn nhar ta' Ħadd, inkomplu nitolbu għan-nurses dak li llum qegħdin insejħulhom mhux nurses biss, il-frontliners tagħna li f'dawn l-aħħar xhur iżjed minn sena għenuna biex nirkupraw mill-pandemija. U nitolbu l-interċessjoni ta' Santu Baldeska li għamlet ħajjita kollha bħala ners u sabet il-qdusija tagħha f'din il-vokazzjoni. U nitolbu wkoll għall-morda tagħna bl-interċessjoni tagħha biex il-morda tagħna ikollhom il-faraġġ u tassew isibu fin-nurses, fit-tobba, fl-istaff, mod speċjali fl-isptarijiet tagħna u r-residenzi terapeutiċi tagħna anġli li jgħinuhom. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jew ners u lejn il-mulej li huwa t-tabib tar-ruħ u li bil-ħina tiegħu ifejjaqna mill-ġerħat ta' dnubietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba.
infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa u mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek. Ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, jien naqtam il-quċċata taċ-ċedru l-għoli, minn tarf il-frijaj l-għolja, rimja żgħira, u nxettilha fuq il-muntanja għolja u kbira. Fuq il-muntanja l-għolja ta' Iżrael nxettilha. U hi toħroġ il-frijaj u tagħmel il-frott, u ssir siġra sabiħa taċ-ċedru. U taħta jisken kull tajr tal-ġwiena, jiskennu għaddel tal-frijaj tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba li jien il-Mulej, li s-siġra għolja nċekkina u s-siġra żgħira nkabbara. Innixxef is-siġra l-ħadra u n-nixfa bil-wera inħaddara. Jien il-Mulej tkellimt u li qed nagħmlu. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Salmi responsorjali. Tajjeb li nfaħru l-Mulej. Flimkien, tajjeb li nfaħru l-Mulej. Tajjeb li nfaħru l-Mulej. Li nannu lill-ismek, inti l-għoli. Inxandru fil-ħodu tjiba tijak u bil-lej il-fedeltà tijak. Flimkien, tajjeb li nfaħru l-Mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħaċ-ċedru tal-Libanu jikber, imwaħlin f'dar il-Mulej, iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna, flimkien tajjeb li nfaħru l-Mulej. Sa fiex juħithom il-frott jagħmlu, kollha ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu l-Mulej, bla ta' tiegħi u ebda erq ma jinsab fih, flimkien tajjeb li nfaħru l-Mulej. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem, nibqgħu il-bogħod mill-Mulej. Għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-Mulej. Għalhekk fuq kollox, aħna nfittxu li noġbu lilu, sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jeħtieġ li l-koll kemm aħna nidhru quddiem it-Tribunal ta' Kristu biex kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-Mulej, nroddu ħaj lill-Alla. Il-kelma ta' Alla,
min jizraħħa u Krissu, min isib lilu jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-kortra tan-nies: Is-salbna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħed iżerriha fl-art, rieqed jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber, bla ma jaf kif. L-art trot minna nnifisha, l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imitt idu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin nqabbluha is-saltna ta' Alla, jew bliema parabbola infissruha. Isa żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija, il-iċken fost iż-żrieraħ kollha tal-art. Imma wara li tinżera, tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha. U toħroġ friħaj wisgħin, hekk li l-asafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. Ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma. U mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. San Mark jipprova jispjeganna għaliex Ġesu meta kien jitkellem juża t-tiġbijat. Kelma oħra li juża l-tiġbija hija parabbola. U jgħid li kien jagħmel hekk biex ikunu jistgħu jifhmuh. L-eżempli Ġesu jġib waqt li qed jitkellem mal-bdiewa ġejjin proprju minn dik id-dinja taż-żera, tal-ħsad. Kemm il-darba jitkellem fuq in-naġ, fuq is-siġar, fuq l-ambjent ta' madwarna. L-għajn tiegħu il-ħarsa ta' Ġesu kienet tosserva ħafna. U hekk jagħmel illum biex jagħtina żewġ lezzjonijiet importanti ħafna. Fl-ewwel tiġbieħa Ġesu jitkellem dwar dan il-proċess meravigliuż. Illum ix-xjenza kapaċi tispjegalna x'jiġri, imma xorta jibqa' proċess meravigliuż. Anzi iżjed ma tifhem il-proċess ta' kif minn żerriegħa tasal biex ikollok il-ħsad, iżjed timmeravilja ruħek b'dak kollu li l-mulej poġġa fil-ħolqien. Il-proċess li Ġesu jispjega iż-żera, imbagħad il-barma, balli timbet, imbagħad il-barma, imbagħad iż-żbula u l-qamħ minn żbula, u mbagħad il-ħsad. Donnu qed jgħidilna trid tagħti naqra ċans fil-ħajja. Jien qed naħseb pereżempju fil-ġenituri qed jaraw il-wliedhom jikbru. Tihom naqra ċans. Aħna ma tallimniex kollox ġurnata lanqas f'daqqa. Minu fit-tagħlim, minu f'kull ħaġa jaf li fil-ħajja titgħallem ukoll tistenna. Li hemm il-proċess, hemm l-istaġun għal kollox. Kultant tiżra żerriegħa mhux fl-istaġun tagħha, ma se tinbidlek, jekk tkun laki u tibqa' ma jkunx kilha xi nemlu, meta jiġi żmien tagħha tinbet. U hekk inti wkoll din tiddependi mix-xita, jaf ir-riħ kif jgħidu riħ
ta' sija inaddaf hija. Għax kull proċess għandu l-periklu tiegħu wkoll. Għandu l-tih il-qalb biex tasal ħsat u l-ferħ tal-ħsat mhux biss titristenna, tirriskja, trid tafda. Ġesu qed jgħidilna tqum torqod bil-lejl jew binar, hemm affarijiet li inti ma tistax tikkontrollhom. Hekk anke fit-trobbija tal-ulied, kultant niltaqa' ma' ġeneritu jgħiduli m'għadux jiġi l-qudies ta' għal xejn ngħidlu, inti stenna, inti poġġejt iż-żerja tal-eżempju tajjeb, tal-kelma tajba, issa mhux iż-żmien li tinbet, stenna ftit. Ma ninsewx ukoll li l-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar. Imma Ġesu meta jqabbel dan il-proċess miż-żerrija għal ħsad qed jgħidilna għamlu kuraġġ, taqtgħux qalbkom. Talmu ħudu l-affarijiet bil-kalma mingħajr ħafna panik u tippretendux ir-riżultat immedjat. Tant affarijiet anke fir-relazzjonijiet fl-imħabba dak li kun titgħallem tistenna, mhux biss fit-trobbija u l-edukazzjoni tal-ulied. It-tieni parabola ta' Ġesu llum titkellem fuq il-bidu ċkejken, wara kollox jerġa' jirreferi għaż-żerrija. Id-darba mhux qed jitkellem fuq il-proċess issa, imma l-fatt li inti m'għandekx taqta' qalbek għax il-bidu huwa ċkejken, tgħid jiena għamilt dak li stajt, għamilt att ta' karità ċkejken. Ħallih f'idejn Alla li jaf ikabbaru. Is-saltna ta' Alla hija bħal dik il-żerrija tal-mustarda. Ġesu jinsisti li hija l-iżgħar fost iż-żrieraħ imma tikber. Il-bunej kabbara wkoll. Mela tgħidx u jiena l-għajnuna li se nagħti se tagħmel differenza. Jekk naqbad u nsellem jien minflok insellmuli se nagħmel differenza, mhux miġġeldin se nibqgħu. Is-saltna ta' Alla tgħallmek li anke ġest ċkejken jaf ikollu riżultat mhux mistenni. Allura tibżax tagħmel il-pass, tibżax tirriskja bidu ċkejken. Wara kollox hawnhekk f'dawn il-ħaw il-kavallieri bnew knisja ħelwa ċkejkna, imma Raħal Ġdid illum għandu knisja kbira ħafna, l-ikbar waħda li hemm fid-dijoċesi. Il-bidu ċkejken ta' kull komunità, il-bidu ċkejken ta' kull familja, il-bidu ċkejken m'għandux ibeżżana. Il-mulej jaf isaqqi u jkabbaru. Illum f'din il-knisja ta' Santu Baldeska irridu insellmu lil min jaħdem fi skiet, anke dik hija żerja ċkejkna tat-tajjeb. Mhux bil-fors inkunu nafu ismu jew isimha, imma għamlu d-dover tagħhom. Qed nitkellem fuq il-frontliners minn din il-knisja iddedikata lil din in-ners qaddisa Santu Baldeska. It-tajjeb li nagħmlu veru kultant jiġi bi prezzoli, imma iħalli l-frott tiegħu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet
skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier. Ġesu jsejjaħ il-Missieru il-bidwi, jgħid jiena l-bidwi u l-bidwi u jiena d-dielja. Il-bidwi li jaf jiżra fiċ-ċokon u fil-ħabi l-umiltà tal-art imma jaf ikabbar. Nitolbuh biex aħna ma naqtgħu qatt fil-ħajja u jkollna l-paċenzja tal-mulej. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li jinsabu bla tama jew nkella f'diffikultajiet biex jifhmu li kull bidu jaf ikun ċkejken imma bis-sabar u bl-imħabba jaf jikber u jagħti l-frott. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex huma jarfu li biex tikber hemm bżonn iż-żmien u l-esperjenza u li kemm hi ħaġa sabiħa tisma' lil min hu mġarrab. Nitolbu. Nitolbu għal morda tagħna biex bl-interċessjoni ta' Santu Baldeska din in-ners qaddisa isibu min ifarraġhom, min jgħinhom u jindunaw li dawk li huma ta' madwarhom qed jagħmlu dak li jagħmlu b'servizz u b'imħabba. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna mejtin. Il-sib tiegħi jmur anke b'mod speċjali llum fl-isqof missjonarju Don Walter Michael Ebeyer minn Haddingli li qatt ħajtu jaħdem fil-Brażil u kien l-ewwel isqof ta' djoċesi ġdida ta' União de Vitória. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem imma li żjed mulej. Għatina d-don li nitalmu nistennew bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla dawn id-doni li qegħdin noffrulek int
tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġedditna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjunin bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbieħa tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolji tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għolji tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-iklam għal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli, ma' Santu Baldeska u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Is-sagramenti mqaddis tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal għalina tal-fidi fik. Għamel nitolbuk li uġib ta' bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-ħadd mill-Knisja ta' Santa Ubaldesca f'Raħal Ġdid li ta' min insemmu li qabel ma nbniet il-parroċċa ta' Kristure, il-Knisja ta' Santa Ubaldesca kienet dik il-Knisja li 100 sena ilu saret l-ewwel parroċċa tar-Raħal Ġdid. Santa Ubaldesca hija fost il-qaddisin li kienu jagħmlu parti mill-Ordni ta' San Ġwan. Dan jispjega d-devozzjoni li kellhom għalija diversi kavallieri fosthom il-Gran Mastru Antoine de Paul li waqqaf din il-Knisja f'Raħal Ġdid u li għalihom semmi dan ir-raħal. B'dik l-informazzjoni storika niġu fit-tmiem ix-xandira tal-quddiesa tal-lum, ninfurmawkom li minħabba l-logħob tal-futbol tal-kampjonat UEFA Euro 2020 il-quddiesa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Tistgħu issegwu l-quddiesa tal-ġurnata fuq knisja.mt. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.